Waqt li fl-aħħar jiem l-Aġenzija Moody's ikkonkludiet li mhix tara futur sabiħ għal pajjiżna, il-familji dan ilhom ħossuh fil-bwiet tagħhom. F'ħal-qormi l-mexxej Laburista qal li matul l-aħħar 3 snin il-kontijiet tad-dawl u l-ilma laqtu lill-familji u lill-middle class ħażin ħafna. Minkejja li kien imwiegħed li jekk il-prezz taż-żejt jinżel taħt $80 il-kontijiet jorħsu, dan ma ġara qatt u dan fl-istess ħin li ma bqgħux jingħataw is-sussidji. Il-kontijiet qegħdin jollu l-ħajja u l-familji mhumiex ilaħqu. Jekk ir-rata tal-għolja tal-ħajja ser tibqa' kif inhi, saħaq Joseph Muscat, ikollhom jingħataw aktar minn €5 fil-ġimgħa bħala żieda fil-budget. Xi ħaġa li l-Gvern diġà għandu ftehim mal-Unjoni Ewropea li jimmina. U m'għandix dubju li wara l-elezzjoni li ġejja, jekk il-poplu jerġa' jabda Lawrence Gonzi, iż-żieda l-għolja tal-ħajja ineħħija Lawrence Gonzi. Fl-istess ħin minkejja s-sagrifiċċji li saru, ir-riżultati mhumiex jidhru. Żdied id-dejn ta' pajjiżna. U d-dejn ta' pajjiżna qatt ma żdied bir-rata illi żdied b'mod allarmanti fl-aħħar 3 snin taħt it-tmexxija ta' Lawrence Gonzi. Il-mexxej Laburista qal li d-dejn qiegħed ixekkel it-tkabbir ekonomiku u l-ħolqien tax-xogħol. Lawrence Gonzi iżda għandu prijoritajiet ħżiena. Għalih il-prijorità kienet li jieħu żieda ta' €500 fil-ġimgħa u li jibni parlament ġdid. Gvern Laburista ikollu prijoritajiet differenti u jgħin lill-familji l-ewwel. Illum pajjiżna m'għandux problemi kbar ta' qatt mhux grazzi għall-Gvern iżda li ħafna intraprendituri refgħu il-pis u rew li jagħtu każ tal-ħaddiema. Joseph Muscat fakkur ukoll li l-Prim Ministru ftehim mal-Unjoni Ewropea li jerġa' jżid l-età tal-pensjoni u waqt li saħaq li l-Partit Laburista ma jaqbilx ma' dan, żied li s-soluzzjoni hija li aktar nies, partikolarment nisa, jidħlu fid-dinja tax-xogħol.